Mill-pjazza ta' San Nikola fis-Siġġiew il-ħadd filgħodu bdiet mixja minn grupp ta' parteċipanti sad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiew istess. Parteċipanti oħra ħadu sem f'ġirja li bdiet miż-Żurriq u oħrajn qatfu bir-roti mill-Imdina. Id-destinazzjoni ta' tliet attivitajiet sportivi ban komuni li jiġbru fondi għad-Dar tal-Providenza kienet propju d-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi. Dan l-istazzjon itkellem ma' xi wħud mill-parteċipanti. Nipparteċipaw għax tagħmel ġid u tgħin min għandu bżonn imexxi dar bħal dik. Barra minn hekk isservi għal naqra eżerċizzju wkoll. Llum nirringrazzjahom għax ġew 75 ruħ mal-UHM li qegħdin hawnhekk biex ħanajtek iva kif qed tajjeb inti nagħmlu din mixja li tajjeba saħħitna, però tajba wkoll għalan filantropiku li qegħdin ngħinu waħda mill-istituzzjonijiet li żied li tagħmel għajnuna fil-pajjiż tagħna. Il-messaġġ huwa solidarjetà hawnhekk bħala komunità qed ngħinu lin-nies li huma fil-bżonn u jekk ma nagħtux il-sem tagħna dan il-lat, naħseb nkunu qed nonqsu anki bħala poplu Malti f'dan ir-rigward. Kulħadd jista' jagħti xi ħaġa żgħira mill-ħin tiegħu lejn attivitajiet ġusti. Nuru solidarjetà tagħna mal-persuni li għandhom fil-bżonn. Aħna nħobbu nimxu, imma meta nagħmlu xi ħaġa charity tkun iktar motivated għax it's a good cause u xek. L-importanza tal-parteċipazzjoni tagħhom naħseb tagħmel iżid kuraġġ żgħażagħ oħrajn ħalli ngħinu minnu inqas xortjat minnha. Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka ltaqat mal-parteċipanti li jagħmlu l-mixja fis-Siġġiewi u tkellmet dwar l-għaqda li juri l-poplu Malti f'attivitajiet ta' solidarjetà. Fost dawk li parteċipaw fil-mixja fis-Siġġiewi kien hemm l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, Monsinjur Charles Scicluna, diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, rappreżentanti u membri ta' unions u għaqdiet u s-Sindku tas-Siġġiewi Karil Aquilina biex issostni l-operat ta' ħidma tagħha ma' persuni b'diżabilità, id-Dar tal-Providenza teħtieġ 3 miljun euro nofs fis-sena. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Father Martin Mikallef, id-Direttur tad-Dar tal-Providenza li għadda messaġġ dwar l-importanza tal-parteċipazzjoni f'attivitajiet filantropiċi bħal tal-ħadd filgħodu. Attività oħra fost sensiela ta' attivitajiet li jgħinuna niġbru l-fondi meħtieġa biex inkunu nistgħu nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti li jgħixu fid-Dar tal-Providenza. Alessia Bsajla Zammit, Net News.